Gazzetta Malta Today tippubblika l-ewwel darba dokumenti li jitfgħu dawl għall-ewwel darba fuq l-iskandlu tal-ghoti tal-commissions fix-xiri taż-żejt mill-Enemalta. 3 ijiem wara, fit-23 ta' Jannar, One News staqsar il-Prim Ministru meta sar jaf għall-ewwel darba b'dan l-iskandlu. Inti bħala Prim Ministru meta sirt taf l-ewwel darba b'din il-kwistjoni jekk hux bl-artiklu tal-Malta Today jew le? Ma ġie ħadd ikellimni li kienu jaf b'dan qabel ma ħarġet fuq il-Malta Today, sirt naf b'din fl-ahhar li ħarġet. Ftit aktar minn xahar wara, 26 ta' Frar. Iffaċċjat mistoqsija dwar data speċifika meta sar jaf għall-ewwel darba b'dan l-iskandlu, Lawrence Gonzi ma reġax wieġeb li sar jaf għall-ewwel darba minn fuq il-gazzetti. Bil-kontra qal li huwa dejjem bat lin-nies għand il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Prim Ministru fis-sajf tal-2011, membru tal-Security Services, rrid jgħaddilek informazzjoni rigward ix-xiri taż-żejt ta' George Farrugia. U inti kontatlu biex jgħaddi l-informazzjoni lill-Kummissarju tal-Pulizija. Għalfejn inti qatt ma semmejt dan il-fatt u qatt ma ammettejt li kont taf bel-każ fis-sajf tal-2011. Jiena dejjem sostnejt pubblikament li kull meta kelli xi informazzjoni dejjem irreferejthom direttament lill-Kummissarju tal-Pulizija għaliex huwa id-dover tal-awtoritajiet kostituzzjonali f'pajjiżna li jerfgħu ir-responsabilità ta' investigazzjoni għandhom il-poteri li l-liġi tagħtihom li ma tagħtix il-ħadd ieħor biex jagħmlu l-investigazzjonijiet u d-dover tiegħi dejjem hekk qdejtu billi kull rapport li daħalli kien x'kien u ġej minn fejn ġej għaddejtu lill-awtoritajiet kompetenti. Fis-sajf tal-2011 kont taf dal-fatti? Grazzi, weġġi. Iżda f'kummenti ma' One News nhar il-Ħamis, Xavier Balzan, l-editur maniġerjali tal-Malta Today, sostna li l-Prim Ministru ilu infurmat dwar dan il-każ sa minn sentejn ilu. Balzan qal lil One News li persuna partikolari marret għand il-Prim Ministru b'fajl b'informazzjoni dwar George Farrugia, il-persuna li ngħata l-proklama u li huwa fiċ-ċentru ta' dan l-iskandlu. Minkejja li Lawrence Gonzi talab lil din persuna biex tmur għand il-Kummissarju tal-Pulizija, jirriżulta li dan il-fajl baqa' ma wasalx għand il-Kummissarju. Xavier Balzan qal lil One News li minflok mal-Kummissarju, il-persuna li marret għand il-Prim Ministru għamlet kuntatt ma' persuna f'Ministeru partikolari u l-fajl minflok għand il-Kummissarju spiċċa jingħata lit-Tax Compliance Unit. L-editur maniġerjali tal-Malta Today jisħaq li madankollu qabel mal-fajl ingħata lit-Tax Compliance Unit ċerti dettalji li twasslu għand il-Prim Ministru tneħħew minnu. Quddiem id-dikjarazzjonijiet ta' Xavier Balzan, l-Uffiċċju tal-Prim Ministru żamm Skiet assolut. Madankollu l-mistoqsijiet ikomplu jikbru wara dak li l-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo qal lill-ġurnal l-Orizzont. Il-Kummissarju tal-Pulizija qal li l-Pulizija saret taf bl-iskandlu tal-commissions f'Jannar li għadda u dan wara l-informazzjoni li kienet ippubblikata mill-Malta Today. Quddiem dawn il-fatti kollha jikbru ħafna aktar il-mistoqsijiet dwar għaliex Lawrence Gonzi qal li sar jaf b'dan l-iskandlu tal-commissions xahar ilu, meta fil-fatt kien ilu jaf bih sentejn. U dwar kif minkelli Lawrence Gonzi iddikjara li huwa dejjem bat lin-nies għand il-Kummissarju tal-Pulizija, jirriżulta li l-Pulizija tħallit fil-għama dwar l-iskandlu tal-commissions għal sentejn sħaħ.